Book, you are alive. Mela, Mela, hello tfal, hello teachers, dello d-wedin fil-kamra tal-fejna nal-affarijiet tal-Madre Margherita. Et taraw bħalissa l-oġġetti personali tagħha. Affarijiet kienet tuża l-kutra, mis-salib li kienet titlob, kuruna li kienet titlob bih. Forsi jekk taraw ukoll ftit ħadid li bih kienet issawwa il-ġisima biex derriħda u jidher ukoll ftit mix-xagħar tagħha. Il-bambin li kienet toħroġ fil-miliet nafu kemm Madre Margherita kellha devozzjoni kbira lejn il-bambin Ġesu, kemm kienet tgħidilna li tħares leh biex tiftakar kemm verament iħobna u ftit affarijiet oħra minn tagħha. Issa qed naraw kotba li kienet tuża hi kotba differenti li għandha biex taraf aktar kemm Ġesu iħobna. Nafu li jidhem kienet tirrepeti inħobbu l-imħabba li mhix maħbuba, ġifri nħobbu lil Ġesu li tant iħobna. U l-kotba li kienet tuża huma kollha kotba li kienu jresquha ħafna iktar lejn Ġesu. Qed taraw il-kotba differenti ftit mill-kotba li kellha. Imma sada tant kienet tagħmel ħafna ħin sikta quddiem Ġesu Ewkaristija. Qed taraw issa l-biss tal-Madre Margherita kif kienna nilbsu qabel, naturalment fi żmienha il-kuruna li kienet iddendel is-salib li ddendel monqa li wkoll tkellmet fuqu li qaltilna li nilbsuh mhux bħala tiżjin, imma biex ifakkarna kemm Ġesu bata għalina. Il-velu, l-abitu kollu li kienet tilbes. U ftit ritratti mill-ħajja tal-Madre Margherita, dan ir-ritratt meħud fil-bib tal-iskola meta kien hemm il-kapitlu, meta jinġablu biex jiddiskutu l-affarijiet, qed naraw il-Madre Margherita hawnhekk fuq il-bejt tal-adorazzjoni quddiem Ġesu Ewkaristija, dan huwa ritratt li spiss narawh omma u missiera uħuta f'dan ir-ritratt jiema tidhirx, hawnhekk ma' grupp ta' sorijiet oħra u Madre Margherita meta kibret. Hemmhekk ukoll qiegħda fuq il-bejt tad-dar tal-adorazzjoni u ma' sorijiet oħra għall-ewwel li marret id-dar tal-adorazzjoni. Meta naqraw fil-ħajja tagħha li għamlu l-ewwel lejla qasodda ma' kellhom u kellhom joqogħdu fuq is-siġġu bil-qiegħda. Ftit dokumenti personali tal-Madre Margherita. Dan huwa meħud meta ġiet mam dan Madre Margherita meħud mir-reġistri tal San George, għax ġiet mam da fil-Knisja ta' San George. Dawn huma ftit mill-ittri li kienet tibgħat ittri sbieħ mis-sorijiet oġobhom jagħtuna biex inkunu nistgħu ngawduhom iktar iktar godhom iktar nies milli kieku semmewhom għandhom. Hawnhekk qed naraw is-siġilli tal-dokumenti li preżentajna fil-2000 li preżentajna lill-Kongregazzjoni tal-Qaddisin. Is-seba volumi kienu marbutin dawn is-siġilli li siġilhom Mikbiris of Tawki meta preżentajnihom hawnhekk f'Tapinu biex imbagħad ħadnihom Ruma biex jibdew jiġu eżaminati fuq Madre Margherita. Il-passaport tagħha ukoll ritratt naqra kif ħafna sorijiet ma jiftakru wiex hekk sorijiet li għadhom ħajjin li jiftakru Madre Margherita għax hawnhekk qiegħda ħafna iżgħar u ftit ittri oħra tal-Madre Margherita. Hawnhekk għandna ftit bizzilla u xogħol ieħor li kienet taħdem il-Madre Margherita nafu li kienet
kienet taf taħdem sew il-bizzilla, meta kienet għadha tfajla kienet toqgħod taħdem il-bizzilla fuq it-terrazza tad-dar u tħares wiċċa lejn il-Knisja biex il-Ġesù sagramentat tkun qed tħares lejn il-ħin kollu għalkemm il-bogħod. It-trajbu li kienet tuża flimkien ma' ftit bizzilel. Nafu wkoll li ħafna mid-disin li kien jagħmilhom Dun Giuseppe Diacono ta' dawn il-bizzilel. Għaw ftit ritratti wkoll f'din il-kamra. Nafu Madre Margherita kemm kienet tħobb lit-tfal. Pittura sabiħa ta' Madre Margherita ma' tfal. Tfal ta' nazzjonijiet differenti. Nafu Madre Margherita x'devozzjoni kellha lejn is-salib li kien ifakkara kemm bata Ġesù għalina. Dan il-pittura li qed taraw. Dan il-post huwa eżatti warajna nittama' li jinna iktar tard naslu hemmhekk sal-loġġa huwa l-post minn fejn Madre Margherita salvat il-kongregazzjoni meta Dun Giuseppe kienet jibgħat l-istorijiet għax ma setax ikompli iktar. Madre Margherita minn Birkirkara ħasset li għandha tiġi hawnhekk il-Każa Madre u sabet is-sorijiet ġa lesti pakjaw l-affarijiet tagħhom u Dun Giuseppe Diacono qed iwarrab l-affarijiet biex jagħlaq id-dar. U hawnhekk f'dan il-post il-Madre Margherita ddeċidiet li jistess tuħu fuq spalleja l-tmexxija tal-kongregazzjoni. Pittura oħra sabiħa ta' Madre Margherita u xi sorijiet ma' tfal fqar, għax dejjem ridet tgħinni tfal il-fqar biex ma jibqgħux fil-faqar. U tfajliet li nafu li waqfu il-każa industrijali biex għalmu li tfajliet jaħdmu l-bizzilla biex ma jibqgħux fil-faqar. U wara kienu jagħmlu vista, wara ġurnata xogħol kienu jagħmlu vista li Ġesù sagramentat qabel ma jmorru f'daru. U pittura oħra ta' Madre Margherita dil-darba quddiem l-Ewkaristija fejn kienet qatta sigħat sħaħ biex tur il-Ġesù imħabbi tagħlih għax kienet taf, kienet konxja ħafna ta' kemm Ġesù ħabb lilha. Kenna ftit disturbance imħabba li ċaqlaqna mill-kamra waħda u ġejna fil-kamra fil-loġġa fejn għattilkom hawnhekk li Madre Margherita għandna statwa sabiħa tal-Madre Margherita hawnhekk mogħtija lilna selfa lilna mill-patrijiet konventwali li qegħdin biċċin tagħna u din il-loġġa huwa il-post propju fejn Madre Margherita ħadet fidea il-kongregazzjoni tagħna. Post sabiħ ħafna. U hawnhekk hawn il-bib tal-Knisja. Fejn Madre Margherita hija mitfuna. Għandna l-urna, impossibbli nurukkom, ma nafx hekk hux possibbli. Ġesu fit-tabernaklu fejn Madre Margherita għamlet ħafna ħafna sigħat titlob hawnhekk. U hemm wara għandna l-urna tal-Madre Margherita fejn hemm il-fdalijiet ta' Madre Margherita. Għadha hawnhekk ikun hawn anki tfal tal-iskola tagħna ta' Saint Francis ta' Għawdex li jinġabru l-ewwel għall-Quddiesa u mbagħad għall-adorazzjoni. Kif xaq dejjem il-Madre Margherita. Għawara
ma nafċek nista xtorikom wara l-artal jinfet ma wara tal-kor fejn najdula it-toqba. Għandaħalkom fil-kor fejn jitolbu s-sorjiet. Għawank s-sorjiet jitolbu. U għawara tabernaklu tal-kor fejn jitolbu s-sorjiet. U għarajħ emmek ma kienx hemm dik l-irħama. Madre Margherita kienet tidħol hemm wara għax hemm wara tiġi wara t-tabernaklu tal-Knisja. Biex titlob hemmhekk meta ma kienx isobuha s-sorjiet kienu jkunu żgura li kienet tkun hemmhekk ħdejn Ġesu. Is-sigħat twal li kienet qatta ħdejn Ġesu u kull meta jinqala għax inkwiet l-uniku post li kienet tfittex kien it-tabernaklu, ma kienx tfittex in-nies. Aw wara torikom il-ħajt ta' wara tal-kor ta' fejn jitolbu s-sorjiet. Dan il-ħajt huwa ħafna importanti għaliex il-kamra tal-Madre Margherita kienet propjament wara dak il-ħajt. U nafu li fl-aħħar sigħat qabel ma mietet ħabtet ħafna fuq dak il-ħajt biex lill-Ġesù tgħidlu biex jiġi għalija. Allura huwa importanti ħafna għalina. U għawwek għanna il-kamra fejn kienet Madre Margherita propjament kienet għawwek fejn issa għanna ħajt għax imħadna bieċa minna l-kor imma propjament tiġi ħdejn din il-kamra hawnhekk. Nispera li din it-tur qasira li ħdajnikom tal-postijiet li kienu importanti għal Madre Margherita tiġu żorhom fil-fatt issa, anki mal-familji tagħkom tkunu most welcome li tiġu tarawhom għax huma postijiet ta' għożla kbira għax nafu Madre Margherita kemm għexet ħajja sabiħa qrib ta' Ġesù. Inħobb dejjem lill-Ġesù, inħobbu l-imħabba li mhijiex maħbuba jekk iżommu din illum f'qalbkom u toqgħodu attenti li bejniedkom turu l-imħabba xulxin tkun qed turu mħabba lill-Ġesù. Viva Madre Margherita. Grazie.